Il-Prim Ministru Robert Abela huwa f'dat 16.7% iżjed mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, dan skont stħarrix li ġie ppubblikat il-ħadd fil-Gazzetta Malta Today. F'Diċembru, Robert Abela kien f'dat minn 46.8% ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ, filwaqt li Bernard Grech kien f'dat minn 30.1% ta' dawk li ħadu sehem fis-sondaġġ tal-Malta Today. Is-sondaġġ li sar wara l-bidliet fil-kabinett juri li Robert Abela f'dat iżjed minn Bernard Grech f'kull reġjun u f'kull kategorija ta' età. L-istħarriġ jinnotaw ukoll li dan kien l-aktar istħarriġ li Bernard Grech mar ħażin fih sa issa. Robert Abela huwa f'dat iżjed minn Bernard Grech fost in-nisa u l-irġiel, iżda huwa l-aktar f'dat fost iż-żgħażagħ u l-anzjani u l-Prim Ministru reġa' anke hu iżjed f'dat minn Greg Fawdesh. Fil-fatt fil-kategorija ta' dawk li jgħoddu bejn 18 u l-35 sena, Robert Abela kellu fiduċja ta' 39.2%, filwaqt li Grech kellu biss 18.2%. Il-Malta Today tgħid li din kienet l-aktar kisba baxxa tal-kap tal-Oppożizzjoni f'dan is-sondaġġ. Fejn tidħol il-kategorija tal-anzjani, jiġifieri dawk li għandhom 65 sena jew aktar, Robert Abela kiseb 58.9%, filwaqt li Bernard Grech ġab 30.4%. Fawdesh Robert Abela kiseb 59.5%, filwaqt li Bernard Grech ġab 26.6%. Meta l-istħarriġ ħares lejn il-partiti politiċi, l-appoġġ lejn il-Partit Laburista huwa simili ħafna tal-fiduċja tal-mexxej tiegħu u anki reġa' kiseb il-fiduċja Fawdesh ukoll. Fuq skala nazzjonali, 42.9% li pparteċipaw fl-istħarriġ qalu li jivvutaw lill-Partit Laburista, filwaqt li 30.3% qalu li jixtu l-vot tagħhom favur il-Partit Nazzjonalista. Il-Malta Today qalet li kemm iż-żewġ mexxejja u anke ż-żewġ partiti naqsu ftit mill-persentaġġi reġistrati wara diskorsi ewlenin fil-preżentazzjoni tal-budget, iżda dawn il-persentaġġi juru distak ta' madwar 36,000 vot bejn iż-żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna.